Insemmilkom. Fl-Evanġelu skont San Ġwan, f'wieħed mid-diskorsi tiegħu Ġesu jgħid jien huwa l-bieb. Jekk wieħed jidħol minni isalva u jidħol joħroġ u jsib il-mera. Permezz ta' din it-tixbieħa sempliċi però sabiħa, Ġesu ifissrilna ir-rwol tiegħu, il-missjoni tiegħu il-għala ġie f'din id-dinja tagħna biex aħna nkunu imbierka minnu. Jien huwa l-bieb. Bieb huwa meħtieġ biex aħna ngħaddu minnu. Ġesu qiegħed ipenġi s-sitwazzjoni tagħna, kif aħna nistgħu nersqu, kif aħna nistgħu nkunu milquha quddiem Alla, kif aħna nistgħu nidħlu fil-preżenza qaddisa ta' bih innifsu. Jien huwa il-bieb. Ġesu hawnhekk qiegħed jippreżenta lil nnifsu bħala l-uniku mezz ta' salvazzjoni għal bnedmin. Ġesu huwa salvatur esklusiv. Jew se nsalvaw bih, jew salvazzjoni m'hemmx. Jien huwa l-bieb. Jekk wieħed jidħol minni isalva, araw il-wieda. Il-wieda żgura illi kull min jixtieq, kull min għandu f'qalbu illi jersaq lejn Ġesu u jgħaddi minnu bħalli kieku qed jgħaddi minn bieb, dan ċertament ikun salvat. Dan ċertament jirċievi minn Alla il-maħfra sħiħa għad-nubiet tiegħu. Infatti jkompli biex jgħid li u dana jidħol joħroġ u jsib il-mera. Hawnhekk għandna l-istampa ta' komunjoni ma' Alla, ta' ħbiberija miegħu, li issa aħna milquha fil-preżenza tiegħu. Ma jfissirx daqshekk illi f'kompetizzjoni ma' Sidna Ġesu Kristu m'hemmx nies oħra illi jippretendu illi huma wkoll nistgħu nsalvaw bihom. Ġesu jesponihom, Ġesu jikxifhom. Infatti isejħilhom ħallelin u jgħid il-ħalliel ma jiġix biex jisraq u joqtol u jeqret. Hawn ħafna nies illi jimponu nfushom fuq ħaddieħor u jippretendu li n-nies għandhom imorru għandhom. Nies ta' kull xorta minn kull kontinent, Ġesu għamel qed iżommlu nnifsu bħala l-uniku medjatur, l-uniku bejjen illi bih aħna nistgħu nkunu milquha quddiem Alla. Il-ħalliel ma jiġix biex jisraq u joqtol jeqret, imma jien ġejt biex ikollhom il-ħajja u ħajja aktar bil-kotra. Jien ġejt biex ikollhom il-ħajja. Araw il-ħnina kbira ta' Ġesu Kristu li huwa Alla liben illi xejlu nnifsu ġie fostna fl-umiljazzjoni, ġie bniedem bħalna perfett bla dnub appuntu biex aħna ikollna il-ħajja bih. Waħidna ma nistgħux naslu biex aħna niksbu għalina nfusna il-ħajja. La darba aħna il-Bibja tgħidilna li aħna mejtin fil-ħtijiet u fid-dnubiet tagħna, mejtin fit-trasgressjonijiet tagħna. Aħna ninsabu aljenati minn Alla. U allura Ġesu ġie biex jatina din il-ħajja u jatina aktar bl-abbundanza. Għaliex aktar maħna nimxu fil-qrib ma' Sidna Ġesu Kristu aktar ingawdu din il-komunjoni, din ix-xirka mas-Salvatur u s-Sid tagħna. Jien huwa r-rajt tajjeb ikompli jgħid, ir-rajt tajjeb jagħt ħajtu għan-naġġ tiegħu. L-espressjoni ta' l-imħabba ta' Sidna hawnhekk tilħaq il-quċċata tagħha. Ġesu ma tagħniex xi ħaġa milli kellu. Ġesu tagħna li hu nnifsu. Bħala rajt tajjeb li jimpurtah min-naġġ li tant iħobbhom li akkost li mitu imutu biex in-naġġ ma jixterdux u lanqas ikunu sparpaljati. Jien huwa rajt tajjeb, ir-rajt tajjeb jagħt ħajtu għan-naġġ tiegħu. Ġesu qed jgħidilna li għandu nies partikolari li hu jarafhom bħala n-naġġ tiegħu. U appuntu għalihom ġie biex isalvhom, biex jippreżenthom bħala poplu wieħed quddiem Alla l-Missier ħalli igawduh għall-eternità. Grazzi.